ġabru in-sara bl-akbar ferħu ħeġġa amoru bimoru sabeten emmi belalla farna rahim wilet nirishtettu fl-ard bil-qima nirishtettu fl-ard bil-qima nirishtettu fl-ard bil-qima Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li twilet għalina, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu kun magħkom il-koll. Wieħed mill-attaġġamenti li għandna quddiem il-misteru tal-inkarnazzjoni li l-Iben tal-Alla sar bniedem u għammar fostna hija li nfaħruh u l-liturġija tal-lum hija azzjoni tar-ratter ħaj ta' dak li Alla urina bil-miġġa tiegħu fostna. U ratta ħajr ukoll il-mulej ta' din iċ-ċelebrazzjoni l-Ewkaristija hija ċelebrazzjoni, azzjoni ta' fidi ta' ħajr lill-mulej tad-doni speċjalment tal-preżenza tiegħu fostna. Ejjew niċċelebrawha kif ixra billi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, bil-miġġa tiegħek urejtna id-dawl tal-verità, mulej ħnina. Kristu, int li sir bniedem bħalna permezz ta' Marija, Kristu ħnina. Mulej, int li qiegħed fostna fil-misteru tal-Knisja, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi frar sil-bedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, nadu ġeħ. Irrodurek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla min il-Missier. Int li tneħħidnu bet ta' dinja ħenna lina. Int li tneħħidnu bet ta' dinja il-qajt tal-btana. Int li jiet fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek glori Ġesu Kristu. Ma l-Ispirtu Santu fi glorja tal-Missier. U disa din nofruha għal Colin Buttigieg u Marija u French Camilleri. Nitolbuk mulej biex it-tweli ġdid ta' ibnek bħala bniedem jeħlisna mid-dnub u lilu nżommuha mjassra taħt il-mant tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi għax intkom nubietkom maħfura bis-saħħa ta' ismu. Qiegħed nikteb lilkom missirijiet għax intom araftu il-dak li hu sa mill-bidu. Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ għax intom qelibtu il-ħażin. Ktibt lilkom tfal għax intom araftu lill-Missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom araftu lil dak li hu sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija u l-kelma ta' Alla
qiegħda tagħmmar fikom u intom qelibtu il-ħażin. Tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja l-imħabba tal-missier ma tistax tagħmmar fih. Kull ma fiha d-dinja jiġifieri l-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja dan mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi. Iżda min jagħmel ir-rieda ta' Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Għatu lil-mulej familji tal-popli. Għatu lil-mulej sebħu qawwa. Għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Ġibulu l-offerti u idħlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Ixteħtu quddiem il-mulej b'tiżjien qaddis. Tredu quddiemu nies kollha tal-art. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Ejdu fost il-ġnus il-mulej saltan u jżomm sħiħ għad-dinja biex qatt ma titħarrek u li jġġudika il-popli bis-sewwa. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Jum qaddis feċ għalina, ejjew ġnus, qimu lil-mulej, illum dawl kbir niżel fuq l-art. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari bil-Vanġelu skont San Luqa. Marija u Giuseppi ħadu l-Ġesu f'Ġerusalem biex jippreżentawh lill-mulej. Kien hemm waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa. U mbagħad romlot sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott tħalli lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dak kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber, jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja t'Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin fi żmien tal-miliet, hekk imsejħa ottava, jiġifieri l-Knisja tiċċelebra il-ferħ tal-miliet għal-ġimgħa sħiħa. U r-riflessjoni tal-lum il-liturġija tistidilna nifqu ftit biex infaħru l-mulej tal-inkarnazzjoni li liben Alla sar bniedem. U kull min mess mat-twelid ta' Ġesu mal-miġġa tal-Messija faħħar lill-mulej. U għandna eżempji klassiċi. Zakkarija, meta Alla wejdu li sajteħ iben li sab diffikultà biex jemmen u żammu għal 9 xhur fi skiet illi ma setax jitkellem, meta ra l-opra t'Alla bit-twelid ta' ibnu Ġawanni li kellu ixandar bħala l-aħħar profeta il-miġġa tal-Missija, infex finnu ta' ferħ.
dak li nsejħulu il-kantiku ta' Zakkarija fejn jgħid imbierek Alla ta' Iżrael għax ġejżu lill-poplu tiegħu. U hemm kliem sabiħ ta' tifħir. L-istess ġara meta Marija marret għand Eliżabetta u Eliżabetta selmirtilha billi qaltilha ħinja jien tlemmint fil-biġġa tal-iben Alla bit-twelid ta' Ġesu, Marija wkoll infexxet bi kliem sabiħ tal-att il-ħajr dak li nsejħulu il-Magnificat fejn tgħid ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej għax miegħi għamel ħwejjeġ kbar. L-istess ġara meta Ġesu ta' 40 ġurnata ġie ppreżentat fit-Tempju, silta minn naqranija fil-Vanġelu tal-lum, kien hemm ukoll ix-xwejjeħ Simone li faħħar il-mulej bi kliem sabiħ u qal issa nista' mmur għax il-qaddej tiegħek ra id-daw tas-salvazzjoni. Imma llum għandna f'din silta tal-Vanġelu persuna oħra li tfaħħar il-mulej mhux bil-kantiku sabiħ, bil-kliem sabiħ, kliem li kien jiġbor kemm fil-Benedictus, kemm fil-Magnificat, ratta tifħid il-poplu Alla lill-Alla li dejjem żamm il-preżenza tiegħu fost il-poplu. Imma għandna mara sempliċi ta' fidi kbira il-ħajjita kienet kompletament iddedikata għal Alla. Illi wara 7 snin ta' ħajja miż-żewġa romlot u marret fit-Tempju sax-xuħita kienet ikkonsagrata, staw ngħidula, lill-Alla li tfaħħar il-mulej fit-Tempju u taqdi fit-Tempju. U din hija eżempju sabiħ għalina llum. Illi t-tifħir tagħna lill-mulej hija dik id-dedikazzjoni l-għotja tagħna lill-mulej fil-stat ta' ħajja tagħna. Rajna fl-ewwel qari San Ġwan jirrakkomanda ħajja qaddisa mit-tfal sa xjuħ fejn qalhom qed nikteb lilkom biex tgħixu ħajja magħquda ma' Alla. Issa tfaħħar il-mulej ma jfissirx illi toqgħod fil-Knisja hawnhekk, imma t-tifħir tagħna lill-mulej isir meta ħajjitna ixini f'kull stat kemm ta' saħħa, kemm ta' mart, kemm affarijiet sbieħ, kemm affarijiet ta' diffikultà, inkenna ikollna atteġġament ta' tifħir lill-Alla li nġibu lill-Alla preżenti f'dik is-sitwazzjoni. Fis-Salm responsiljari tlabna ħajjifirħu smawiet u titenna l-art. U l-art kif titenna? Meta aħna insara li nemmnu fil-miġġa ta' Kristu l-Alla li sar bniedem bħalna biex isalvana, ħajjitna tkun bratta ħajr il-mulej. U nirringrazzjaw lill-mulej ta' tant doni, ta' tant grazzi li jatina. Illi ħafna drabi leqqes inkunu awel ta' dak li Alla qed jagħmel magħna. U għalhekk il-liturġija tenna biex hawnhekk waqt iċ-ċelebrazzjoni b'mod viżibbli ngħixu b'mod tal-att il-ħaj, b'mod ta' talb, b'mod ta' fidi, speċjalment fil-Qudiesa. Imma dan it-tifħir lill-Alla ma juqafx hawnhekk, ma juqafx ma dak il-beb li noħorġu minn hemm, imma inkomplu ngħixu bħala nies li jfaħru l-mulej bħal din il-profetessa Anna li kienet tfaħħar il-mulej ta' doni kbar li kien qed jagħmel magħha, speċjalment li tkun dedikata għal Alla. U l-ħajja tan-Nisrani mhix dik li tkun imdawla bil-qawwa tal-kelma tiegħu, bil-qawwa tal-imħabba tiegħu, bil-qawwa tal-preżenza tiegħu. U minnu moni bil-grazzja tal-preżenza ta' Alla ikun lest li kellu ferħ fil-qalb u kuraġġ
li jgħix il-ħajja anke bil-batija. Din hija ratta ħajr l-Alla, illi l-Alla narawh anke f'momenti diffiċli u iktar f'momenti faċli. Għax aħna nitolbu l-mulej speċjalment momenti diffiċli. Umbat meta jgħaddi kollox kważi ninsa. Imma illi kellna atteġġament ta' ratti l-ħaj naħseb li toħloq fina verament ferħ. Kif dan iż-żmien tal-għid tal-miliet iġanna naħsbu u nifirħu ma dak l-Alla li jagħmel anke b'sempliċi ħbiberija, b'sempliċi attività tal-miliet, imma l-iktar irridu nifirħu għax Alla ħabna li sar bniedem bħalna, għex fostna, għadu magħna u jibqa' magħna. U din hija l-grazza kbira li aħna nsara għandna. Ejjew nippruvaw ngħixu dejjem nies li jroddu ħajr l-Alla ta' dak kollu li Alla stess jagħtina. Il-verb sar bniedem u oġbu jammar fostna li l-dawk li jilqgħuh jagħtihom il-qawwa li jsiru u l-etalla. Nitolbuh biex inħarsu fil-fedeltà din id-dinjità li kisbitna fit-twelid ta' Ġesu. Biex kull nisrani iwetta r-rida tiegħek mingħajr ma jidħol fil-kompromessi mad-dinja tad-dnub. Nitolbu biex il-ħaddiema u min imexxihom jaħdmu bl-onestà u bil-ġustizzja u jħollu post għal Kristu fl-ambjent ta' xogħol bil-kliem u bl-imġiba tajba. Nitolbu biex l-anzjani isibu għajnuna u rispett mill-familjari u ħbeb tagħhom u jħossu li huma meħtieġa fis-soċjetà fil-waqt li jilqgħu l-idejat ta' minu iżgħar minnhom. Nitolbu biex fil-ħajja ta' kuljum aħna nikbru fl-għerf, fil-grazzja, fil-fedeltà lejn Kristu u l-Vanġelu u rroddu ħajr lill-Alla tad-doni kollha li jagħtina. Nitolbu li naqdu flimkien bejnietna hawnhekk preżenti f'dan is-saltwarju ma' dak kollha li jsegwuna fil-mezzi soċjali biex flimkien nkunu nies li jfaħru l-Alla b'ħajja onesta nisranija f'ħajjithom. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, rendiamo grazie al Signore della sua presenza come uomo fra noi con il mistero della incarnazione, perché la nostra vita sia un rendimento di grazia continua, eterna, per i doni che il Signore ci conceda ogni giorno. Preghiamo. Nitolbu. Ir-res ukoll it-tal personali tagħna. Mulej Mister Qaddis, ibnek ġe fid-dinja biex mill-milja tiegħu aħna nirċievu grazzja fuq grazzja. Għenna biex inħarsu dawn id-doni li tajtna billi wettqu dejjem ir-rida tiegħek u nkunu ulet id-dawl li jroddu ħajr lilek int li tgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajdna dan il-ħobs għedin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-ibrit nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dal-imbit li din nofrulek, frotta d-dilja u xorb bnidem li minni sralina il-xorb tar-ruħ. Nabda fil-modem, u d-dibtija. Itolbu ħuti biex il-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bijom nikdbu f'dawn il-misteri għaddisa dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera ta' sew mulej Missier Għaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajneħ fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni. Huwa imnissel minnek qabel kull żmien. Bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu. Irreġġalna lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-sema. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin aħna wkoll infaħru u ferbir intennulek. Għaddis, għaddis. Bi-glorja tiegħek, osanna fil-ori tasmawe. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-ori tasmawe. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kuddusija. Għaddes għalek li tolbuk dall-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mattijek mulej, xandru bil-fer, nistennek sama diġi fi klor. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewtu l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodulek ħajr, għaxoġbuk til-għana għawn u dimek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jimna nifdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku u mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jien ksib talik. Ftakar f'ħutna Colin Buttigieg u Marija u French Camilleri li joġbok issejħilhom għal għandek minn di-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsma Malla Marija, San Giuseppe,
l-apostli San Ġorġ Preka u l-għaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mistieri tista' kollox, flimkien mal Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u tama inkomplu nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġri iżda l-iżdam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-aposti tiegħek, inħallilkom islem, natikom islem tiegħek, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slemu laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswemna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla mulej Ġesu Kristu. Din it-qarbina ma tkunx ta' kundanna lil. Iżda fit-tiba tiegħek tkun għalina ħarsien u fejqan tar-ruħ u l-ġisem. Danu Ġesu li twilet għalina. Danu l-ħaruf talla li jneħħi d-dubet tad-dinja. Ħejni aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Ġa kien wasal iż-żmien li jitwetu l-wedid u kulħadd kien jistenna il-jum tal-milied. Alla wieħed fedej li ser jisħaq bl-arqu meta dam ġewwa l-Eden tebbana bidlum. Noel, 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 twilet ir-re ta' Izrael. Bħal Iżak kien offru das Giuseppe mibju, bħal Mose mill-eżilju ġi salva kull ruħ. U Danieli b'verkbir kien ħabrilna il-jum. Iżajja imnissel min David ikun. Noel, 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 Noel.
Kristu twiled biex jaqat il-ġnus mifrudin iħabbibhom ma' Alla jagħmilhom ħelin. Glorja l-Alla kull ħin, paċi fl-art lil-bnedmin, ma' Marija u Giuseppi mal-ħbib qaddisin. Noel, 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 twilet ir-re ta' Izrael. U li bentalla sar bnidem. Gloria al-Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. U Alla, int qarbinna lilek innifsek bis-sem li tajtna fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħek biex waqt li nirċivu dan id-don minn għandek, beħsess nitħejjew tajjeb għalik bi Kristu Sidna. Qabel nirċivu l-barka tal-aħħar, namlu talba flimkien il-Madonna ta' Pinu biex tatina l-kuraġġ li nfaħru l-mulej kull ħin u mull moment bħajjitna, ħajja mejxa skont il-kmandamenti ta' Alla. Nejdu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirkejn fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-amen. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba', il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ninni la tibki xi iżjed, ninni Ġesu bandi. Ħalli ħallina l